Għandna nitalmu mill-aħħar ftit kelmiet tal-Papa Benedittu XVI u ngħixuhom fil-ħajja ta' kuljum. Dan qalu l-Arċisqof Charles Scicluna waqt l-omelija tal-quddies tal-ewwel tas-sena li saret fid-Dar tal-Providenza is-Siġġiewi, propju ġurnata wara li tħabbret il-mewt tal-Papa Emeritu Benedittu XVI fl-età ta' 95 sena. Ġesu, jiena nħobbok. Dan huwa kliem li jalmuna. Aħna qegħdin nersqu biex kontinwament dawn il-kliem insarfuhom fil-ħajja tagħna tkun ħaġa sabiħa. Jekk f'din l-ewwel jum tas-sena nitalmu minn dawn l-aħħar ftit kelmiet li qal il-Papa Benedittu. L-Arċisqof Scicluna qal il-Papi dejjem xtaqu li dan il-jum ikun jum ta' paċi għaliex li jkollna l-paċi hija importanti u saħaq li hemm bżonn li jkollna l-paċi fid-dinja kollha, fl-Ewropa kif ukoll fl-Ukrajna. Iżda fuq kollox hemm bżonn li jkun hemm il-paċi bejn kulħadd. Barra minn hekk huwa qal li fid-dinja kulħadd għandu l-irwol tiegħu fejn aċċenna li rridu nkunu poplu ta' ħarsien. Jiena għandi dan ir-rwol, il-missjoni li nkun ir-raj tal-poplu f'isem Ġesu. Ma kull wieħed waħda minna għandna r-responsabilità tagħna. Il-mulej mhux se juża lil ħadd ieħor biex iħares il-poplu tiegħu, jinqeda bina bid-difetti tagħna, bil-limiti tagħna, dak li nistgħu nagħmlu. Qed jgħidilna se tħarsuni fit-tarbija fil-ġuf, fl-anzjan li qiegħed imut se tħarsuni intom. L-Arċisqof Charles Scicluna qal li huwa l-impenn tal-poplu Malti Wawċi li jilqa' kull ħajja kif inhi mibgħuta minn Alla għaliex kull ħajja hija prezzjuża. Hawnhekk aħna l-Maltin u l-Awċin anke bl-offerta tagħkom illum qed nagħmlu statement. Biex ikollok dritt tgħix m'hemmx għalfejn tkun perfett. Dak hija sinjal ta' tama lina wkoll għal kull wieħed waħda minna. Dan huwa statement qawwi u għażiż għall-poplu tagħna. Li jfisser impenn li aħna nilqgħu kull ħajja kif tiġi, kif hija mibgħuta. Eżatt, għax kull ħajja hija prezzjuża. Kull ħajja prezzjuża. Giulia Falzon għal Net News.